U sar riskju li tista' titlef anka relazzjoni ta' martek u żewġek u minkejja dan kollu inti tibqa' iffissat fuq il-pornografija. Qed ngħid din għandha turik li vera hi problema serja anka jekk int ma tridx tammettija. Ħaġa oħra li turik l-aħħar ħaġa mill-istajt nirrifletti jiena illi l-pornografija tista' tkun verament addiction serja fil-ħajja tiegħek meta inti taħli ħafna ħin, ħafna enerġiji f'din il-ħaġa. Mhux biss fil-moment li qed tara materjal pornografiku, imma anke pereżempju int filgħodu u diġà qed taħseb fil-għaxija se tagħmel. Diġà qed tieħu ħafna mill-ħin mentali tiegħek flok tikkonċentra fuq affarijiet oħra fil-ħajja tiegħek, fuq ix-xogħol, fuq il-mara, fuq ir-raġel, fuq il-familja, fuq hobby, inti kontinwament tibqa' iffissat fuq din il-ħaġa u ġa qed taħseb minn qabel u taħli l-enerġija kollha kif ħa takwista aktar. Meta toħodlok allura ħafna mill-enerġija tal-ħajja tiegħek din għandha turik li dini problema serja. Meta wieħed jinnota dawn l-affarijiet fih eżistijej u wieħed verament irid jagħmel xi ħaġa, irridu nifhmu li biex tibda tagħmel xi ħaġa bis-serjetà dwar il-pornografija fil-ħajja tiegħek hemm bżonn ħafna onestà u hemm bżonn ħafna għajnuna ta' ħaddieħor. Dil-issue mhijiex ġib ħafna mistħija ngħidwa kif nif il-persuni li jinqabdu, ġiġa diffiċli forsi biex jitkellmu huma u anke nassumu inti il-mara jew ir-raġel u tinduna li martik jew żewġek għandhom dan il-vizzju tal-pornografija. Anke inti ssibha diffiċli li tmur tiftaħ qalbek ma' xi ħadd u tgħidlu isma' ta' ir-raġel tiegħi għandu problema bil-pornografija rrid min jgħinu aktar faċli tgħid isma' ir-raġel tiegħi għandu problema tal-alkoħol, ir-raġel tiegħi għandu problema ta' gambling, it-tifel tiegħi għandu problema ta' drogi. Imma li tgħid żewġi marti għandhom problema ta' pornografija irrid xi ħadd li jgħinhom u mur nitkellema ma' xi ħadd biex jgħinhom. Normalment ħafna drabi nsibu li f'daw il-każijiet u kien hemm ċerta mistħija illi tkun iżomm il-persuna sabiex tfittex l-għajnuna. Kemm il-persuna illi tkun qiegħda fil-pornografija u kemm ukoll il-persuna illi taf illi ssieħeb is-sieħba tagħha jinsabu propju f'din is-sitwazzjoni. Għal-grazza talla u persuni anka professjonali l-lum il-ġurnata li jistu jgħinu persuni li huma addikt tal-pornografija sabiex joħorġu minnu allura tajjeb li jfittxu anka ek dil-lajnuna. Nixtieq naqsam magħkom eżistijaj 10 punti ħanejdu hekk tappi kif wieħed jista' jieqaf mill-pornografija. Għaliex mhux biżżejjed li aħna nitkellmu kontrija dil-ħaġa għaliex tagħmel ħsara vera, imma anka illi wieħed jara kif jista' jaqta'. Ġifieri aħna l-Vanġelu huwa dejjem Vanġelu ta' tama mhux Vanġelu ta' kundanni. L-ewwel pass biex taqta' l-pornografija dejjem fl-opinjoni tiegħi, fir-riflessjoni tiegħi din li inti trid taċċetta li għandek problema. Għalhekk semmejt is-sitt punti li jistgħu juruna li hemm problema. Għaliex jekk ma taċċettax li għandek problema, inti ħatibqa' fażi fejn ħatoqgħod tikdeb, fejn ħatoqgħod tgħid li mhux vera għandi problema. U allura ħatibqa' f'dik il-problema fil-ħajja tiegħek. Ħatibqa' tgħid li il-pornografija mhix problema meta hi problema. Tiftaħ għajnejk għażis hija għażis oħti, tkunx ingannat. Ix-xitan jamik u x-xitan jorbtok fid-dnub tiegħek. U allura importanti biex inti realizza li għandek problema ta' pornografija illi anka daw is-sinjali li tkellimna dwarhom teżaminhom ftit jekk inti persuna li tara l-pornografija. U naħseb tajjeb illi biex taċċetta l-problema illi bil-mod il-mod tħalli min jekk xi ħadd jaf dwar li inti tuża l-pornografija u jixtilek il-ġid veru tħallih jikkonfrontak. Ħalli tkun tista' verament taċċetta il-verità li għandek problema. It-tieni punt huwa li tittaraf li din mhix xi ħaġa tajba. Għax issib min jgħidlek illi jiena addikt tal-pornografija, però m'hemm xejn ħażin fiha. Jiġifieri it-tieni punt li tirrealizza li mhux biss inti għandek addiction għall-pornografija, imma li hija ħażina dak li qed tagħmel. U ħażina eżisti mhux għax tifhem inti u ma tifhimx inti ħażina, it-tajjeb u l-ħażin mhux jiena u inti ntiġiduh maħniex Alla. It-tajjeb u l-ħażin huwa Alla li jurjunna. U għaliex hija ħażina l-pornografija? Għaliex il-ġisem tal-bniedem li huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu eżistijaj qiegħed hemmhekk sabiex jigglorifika l-Alla. Imma li jiena nara persuna fl-era tagħha b'tali mod li din qiegħda biex tissodisfa l-apptiti sesswali tiegħek u tiegħi, dik eżistijaj jiena tinwaqqa l-persuna l-oħra, il-ġisem ta' persuna l-oħra, sempliċement tal-oġġett. U allura din id-dinjità tal-bniedem li aħna nitkellmu minnha. Din id-dinjità tal-mara li aħna nitkellmu minnha. Jew aħna ipokriti.
jew aħna fejn jaqblilna nitkellmu u niġġieldu għad-drittijiet. Fejn qabililna niġġieldu għad-drittijiet maħniex sinċira, ngħixu ħajtna bbażata fuq gidba fejn iridu nemmnu fid-drittijiet, fejn iridu ma nemmnux dwarhom. Huwa dritt tal-persuna, huwa dmir tal-persuna wkoll li qed tipproteġi lilha nfisha. Imma dan imur kontra anka id-dinjità tal-bniedem. U jiena naħseb li huwa ħażin ukoll eżistijej għaliex ħafna drabi tbiddel anka l-immaġni tas-sesswalità fil-ħajja tagħna. Jiena nibda s-sesswalità norbota biss ma' pjaċir u l-persuni nibda nħares lihom biss bħala persuni li ninqeda bihom biex jagħtuni pjaċir. Ħażin ieħor il-pornografija ġib ħankun straight li inti tittamel dak li tara. Dak li inti tara fuq it-television, dak li inti tara fuq l-internet, dak li tara fl-istampi titmur tagħmlu ma' martek jew ma' żewġek jew ma' xi ħadd ieħor. Jiġifieri inti tirriduċi lilek innifsek fuq dak il-livell ta' stint li l-bniedem imur lil hinn minn hemm. U hemm bżonn eżistijej il-fidi tagħna l-istranija titiċċaqlaq nagħmel qiegħ fuq dawn l-issues. Mhux isna reqdin waħda jwan u nibqgħu għaddejjin mal-bqija tal-kurrent. Isu ma qed jiġri xejn fil-ħajja tagħna. Hemm bżonn konverżjoni u bidla mill-iħnet. Jien naħseb li ħażen ieħor li hemm il-pornografija hija din. Jekk persuna li esponit il-ġisem tagħha f'materjal pornografiku, din għamlet hekk ibqgħu ċerti u għal ma tirrispettax lilha nfisha. Tu jista' jkun li qed tagħmel hekk għaliex dik il-persuna għandha bżonn il-flus u allura tkun qed tbieħ il-ġisimha biex taqla xi ħaġa tal-flus, kif xi drabi jiġi mill-prostituzzjoni. U mbagħad tiġi int bil-buġvili kollu li għandek. U tabbuża minn dik il-persuna billi toqgħod tara l-materjal pornografiku meta dik qiegħda hemmhekk għax qed bagħti xi kultant. Mhux qed ngħid li huma l-każijiet kollha. Imma xi drabi issi persuni li jinvolvu lilhom infushom fil-pornografija jew għax huma sfurzati jew għax ikollhom jagħmlu hekk biex jaqraw daqsxejn ta' flus. U bat inti tabbuża minn dik id-djufija, minn dik iċ-ċirkustanza ibsa li dawk il-persuni jkunu fihom. Int ma tkunx taf, inti dik il-persuna hija biss soġġett għalik, int m'għandikx qalb ta' bniedem. Int li tagħmel l-użu minn dawn l-affarijiet m'għandikx qalb ta' bniedem, m'hemmx imħabba vera, m'hemmx umanità u toqgħod iddur. Affaċċja il-verità, ammetti li qed tagħmel ħażin. It-tielet ħaġa hija ma toqgħodx twaħħal f'ħadd ieħor. Iġifier ma toqgħodx iġġib l-iskużara kieku l-mara tiegħi, kieku żewġi kien iktar affectionate, kien iktar qrib tiegħi, kieku jiena ma narax pornografija. Dak li hu ħażin toqgħodx twaħħal fuq ħadd ieħor. Vera kieku ċirkustanzi jkunu differenti ħajtek tista' tkun aħjar, imma żball ma jissowix bi żball ieħor. Jekk hemm nuqqas ta' affett ma jfissirx li għandek tikkumpensah bil-pornografija. Ma jfissirx li għandek tikkumpensah bid-dnub fil-ħajja tiegħek. Għandna bżonn karattri sodi eżisti, qegħdin nintelqu wisq, qegħdin niskużaw kollox billi nitfu l-ħtija fuq ħadd ieħor. Ir-raba' punt li naħseb importanti mela l-ewwel wieħed biex infakkarkom kien li tirrikonoxxi li għandek problema bil-pornografija, li metti li ħażin, li ma twaħħalx f'ħadd ieħor. Ir-raba' punt huwa wkoll li inti verament